kif jum il-missir jinsab wara l-bib, il-Segretarijat Parlamentari għar-reformi u l-ugwaljanza fakkar dan il-jum diskussjoni publika li servitta riflessjoni dwar il-realtajiet u l-isfidi li l-missir jtjiffaċja u f'dawn il-żminijiet. Fost temi diskussi kienem il-bilanġ bejn il-xol l-ħajja privata u l-importanza ta' sema' tal fit ta' tal-missir fi t ta' t-fall. Dan flimkien mal-preġudizzji u l-istigma li kienem fl-modi ekranġi li għamil xol li tradizjonalment kien assoċjat man-nisa. Fl-intervent taħħa segretarju parlamentari għal-reformi u l-gwaljanza Rebecca Butiġiċ saħet fuq il-bżon ta' bilanċ bejn il-xol u l-ħajja tal-familja. Mizuri uħra li propju introduċa intruġu, dan il-gvern ftit ta' xurilu ma għan dwar il-remote working, ma għan itkelmu dwar il-work-life balance. Et jgħinu sabiex anka l-irġil il-missirijiet ikunu jistaw jgħinu fit-trobija ta' tfal. Ija qaled dan fid-dawl tal-fat li r tal-parteċipazzjoni tal-mara fleta bejn il-15 u l-64 sena fl-ekonomija ija ta' aktar minn 72% skont statistika maħruġa mill nessu Din ija rata aħjar minn Medja Ewropea. Prezenti kienemu kol diversi membri minn qaddit mux governativi, inklużi rappreżentanti mill-laqda nannit Malta, rapprezentanti tal-unions tal-ħaddima u negozjanti.